Il-Kamra tal-Avukati esprimiet is-sodisfazzjon tagħha għal proposti li għamel il-Gvern lill-Kummissjoni Venezja. Fi-stqarrija l-Kamra tal-Avukati fissret bħala żvilupp interessanti proposta ewlenija tal-Gvern li dwar ħatrit ġudizzjarji jitneħħa kull intervent politiku. Bil-proposti l-ġodda ħatrit ġudizzjarji b'eċċezzjoni tal-ħatra tal-Prim Imħallef mhux se jkollha l-ebda ntħil politiku u rakkomandazzjonijiet tal-Kumitat tal-ħatrit tal-Ġudikanti se jsiru direttament lill-President tar-Repubblika li mbagħad jażel abbażi ta' rakkomandazzjonijiet li jkunu sarulu mill-istess kumitat. Il-President tal-Kamra tal-Avukati, Dr. Luis De Gabriele, innota li l-Gvern laqa s-suġġerimenti tal-Kamra. L-reazzjoni tagħna hija waħda ta' sodisfazzjon. Kemm għaliex jidher u jirriżulta illi l-Gvern għamel commitment milli jipprosegwi fi-triq ta' fejn il-judicial appointments vera jkunu indipendenti mill-partiti politiċi. Hija wkoll prija ta' kif meta wieħed jagħmel konsultazzjoni fuq bażi għal nista' ngħid fuq il-konsultazzjoni li saret magħna tista' toħroġ riżultati pożittivi mingħajr ħafna fass bażikament. Żied jgħid li dawn il-proposti huma passi sinifikattivi u pożittivi sabiex tiġi indirizzata l-opinjoni tal-Kummissjoni Venezja ta' Diċembru 2018, b'mod partikolari dwar il-ħatri ġudizzjarji. Temm jgħid li l-Gvern aċċetta kważi rakkomandazzjonijiet kollha illi kienu saru mill-Kamra waqt il-proċess ta' konsultazzjoni mal-Ministru tal-Ġustizzja. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.